Il-Partit Nazzjonalista bilan li jipprova jirribatti għal konferenza tal-aħbarijiet organizzata aktar kmieni mal-ġurnata mill-Partit Laburista sejjaħ konferenza stampa b'urġenza. Għal konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Martes Sportelli kien hemm il-kandidati nazzjonalisti. Iżda mhux biss, għaliex preżenti jsegwu l-konferenza kien hemm ukoll żewġ kunsilliera li fl-aħħar leġislatura irriżenjaw mill-Partit Nazzjonalista, Cyrus Engerer u Sandra Camilleri. Martes Sportelli qalet li ma kien hemm l-ebda falliment min-naħa tal-maġġoranza nazzjonalista f'Taslima minkejja li dan il-kunsill spiċċa ġie xolt. Fl-istess ħin iddefendiet lis sindku Joanna Gonzi. Irrid ngħid ukoll illi l-bażi, l-affarijiet bażiċi għaxiex ġie xolt il-Kunsill ta' Taslima purament mhumiex la tort ta' Dr. Joanna Gonzi u lanqas nista' ngħid tal-Kunsilliera Nazzjonalisti l-oħrajn. Madankollu l-eks viċi sindku nazzjonalista Cyrus Engerer kien pronti reaġixxa u qal li fost il-kandidati nazzjonalisti kien hemm min prova jneħħi lil Joanna Gonzi għax fi kliemu kienet falliet. Għandkom kandidati li qatt magħkom li kienu wkoll kunsillier illi ipprova jneħħi Joanna Gonzi minn sindku anka permezz ta' telefonati lil kull kunsillier kif ukoll permezz ta' email xahar qabel u qal li hija falliment u għandha bżonn titneħħa minn sindku sabiex Taslima topera. Martes Sportelli kienet ukoll mitluba tgħid jekk taqbilx mal-mod kif kienet trattata l-eks kunsilliera nazzjonalista Sandra Camilleri mis-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Paolo Borciu Olivier. Sandra Camilleri kienet kunsilliera, Sandra Camilleri ingħatat ukoll l-opportunità li tiddiskuti ma' Dr. Paul Borciu Olivier. Sandra Camilleri iżda ma qablitx u fitmiem il-konferenza mlita ċara li ma' Paolo Borciu Olivier ma kellix diskussjoni, iżda kienet sfurzata tivvota mal-kunsilliera nazzjonalisti inkella kienet se titkeċċa mill-partit. No, I voted. I was asked to sign a document against someone who I didn't know what happened. And I cannot criminate. I will not judge anyone because I don't want anyone to judge me. Fost il-kandidati nazzjonalisti li qed ikunu mbuttati minn nies fid-dar ċentrali għal Kunsill Lokali ta' Taslima hemm Silvio Zammit. 6 snin ilu, il-mara ta' Zammit kienet inqabdet iddaħħal fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta materjal splussiv b'mod illegali f'bagalja li kienet proprjetà tal-istess Silvio Zammit. Martes Sportelli għażlet ma tikkummentax fuq dan il-każ u minflok iddefendiet il-kandidatura ta' Silvio Zammit. Aħna naraw il-pożizzjoni tal-kandidati tagħna illum x'inhija, jekk aħna nħossu il-kandidati preżenti tal-lum huma kandidati validi u kandidati li jistgħu anke jagħtu kontribut lis-soċjetà tagħna le iva għandhom ukoll jingħataw l-opportunità li jikkontestaw.